Il-pajjiż għandu bżonn stabbiltà. Iżda wara rridu nibnu pajjiż li jaħseb f'kulħadd u li joffri soluzzjonijiet għall-isfidi tal-Maltin u l-Awċin. Dan qalu d-deputat Laburista Dr. Robert Abela fl-ewwel intervent tiegħu wara li tefa' n-nomina tiegħu fl-elezzjoni għal mexxej ġdid tal-Partit Laburista. Qal li l-prijorità tiegħu hi li nerġgħu nġibu n-normalità fil-pajjiż għax il-familji jridu stabbiltà u serħan il-moħħ. Dr. Abela qal li Prim Ministru l-ġdid irid joffri gvern b'soluzzjonijiet għall-isfidi. Żied li l-kampanja tiegħu se tħares il-quddiem u mhux lura bi proposti ġodda f'kull qasam. Il-prijorità f'dan il-mument hija li ndaħħlu lura l-istabilità u s-serħan il-moħħ. Il-poplu Malti u Awċi jemmen illi dan il-gvern għamel ħafna u ħafna ġid li rridu nkomplu nibnu fuqu. Il-poplu jemmen ukoll illi il-gvern Laburista huwa dak il-gvern li jista' jkompli jieħu lil dan il-pajjiż il quddiem fl-isfidi ġodda li għandna qudiemna fl-ambjent, fil-housing affordabli u fl-isfidi oħrajn. Ejjew ħalli flimkien inkunu parti minn din l-avventura li biha nkomplu ntejbu l-interess tal-Maltin u l-Awċin kollha. Dr. Abela qal li jemmen li kif il-poplu wera fiduċja fil-Partit Laburista fl-aħħar żewġ elezzjonijiet, dan il-partit jista' jibqa' jkun l-għażla għall-bidla li jixtiequ jaraw in-nies. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.